bħal 2010 din, anke fit-2010 kienu qalu issa l-kasala. Barroso qed jgħid l-istess issa l-kasala. Jiena qed ngħidlu l-kas għadu ma betix. Kien b'dan il-mod li l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli ddikjara li se jiddefendi ruħu mill-akkużi li qed isiru fil-konfront tiegħu u li fi kliemu ġejjin minn pajjiżna stess. Jiena llum perswas illi Malta mdaħla fiha wkoll jekk tara u tikkompara ir-reazzjoni kemm tal-politiċi u tal f'Malta u barra, tara differenza enormi. Il-politiċi barra minn Malta qegħdin jgħidu, hej, x'qed jiġri hawn? X'inhuma l-affarijiet wara daw id-deċiżjonijiet? Irridu nkunu nafu iktar. F'Malta daw mill-ewwel sekonda aċċettaw u mill-ewwel sekonda bdew jikkritikaw. Dalli qal li diġà għadda minn affarijiet simili fl-2004 u n-nies li dak iż-żmien kienu attakkaw huma l-istess atturi tal-istorja li llum waslitu għal riżenja mill-Kummissarju Ewropew. Jiena Olaf kellmuni fil-11 ta' Lulju. Tajjeb. Jiena dak iż-żminijiet kienu qed jiġru ħafna affarijiet. Il-gvern tilef il-maġġoranza u Malta, tajjeb, wieħed mill-membri parlamentari illi imur indipendenti u jagħmel koalizzjoni mal-gvern. Semma kif l-uffiċċju tal-Prim Ministru kien informat dak kollu li għaddej minn Rita Xkembri, membru fuq il-Bord tas-Supervizjoni tal-Olaf li hija wkoll uffiċjal għoli ħafna fl-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Malta. Was illi Malta tajjeb kienu informati pass x'inhu jiġri fl-investigazzjonijiet mill-persuna li taħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru li hija Rita Xkembri. Rita Xkembri kienet parti mill-investigazzjonijiet li qed isiru. U kienet taf fid-dettall l-investigazzjonijiet li qed isiru. U allura inti temmen illi din ma informatx lil ħadd illi x'kienet jiġri. U allura temmen illi meta Barroso ltaqa' mal-Prim Ministru fil-5 ta' Ottubru ma tkellmu. Dalli qal li Rita Xkembri li fis-sigħat li għaddew saru mistoqsijiet dwar il-possibilità ta' konflitt ta' interess tagħha minn membri parlamentari Ewropej kienet personalment involuta fl-investigazzjoni. Kienet personali mill-informazzjoni li għandi, personali kienet involuta mal-Olaf. Normalment ikollok l-investigaturi tal-Olaf, l-afkos li normalment jagħtu l-appoġġ. Jiena qed ngħidlek illi kienet fil-interrogatorji li saru ma'. L-eks Kummissarju Ewropew temm jgħid li qed jittama li l-każ ma jdawwalx bħalma ġara fl-2004. Appella lill-Pulizija Maltija biex jaħdmu bl-aktar pass maġġel possibbli. Jiena rrid il-Pulizija jimxu bl-iktar pass maġġel possibbli u jiddikjaraw x'se jagħmlu. Tistennija f'ġranet ġimgħat? Sa jiena nistennija minn hawn se oħra hekk hemm bżonn. Tajjeb hekk nistennija jiena x'jiena nistenna l-affarijiet jimxu malajr u mhux jieħdu 4 snin bħalma ħadu fl-2004.